انت شاين ليفربول تني او ما تطقيس الرياتسيوني اللي عليا كنت قيات مورا لدن اللعبة داك التيب كنت ات سهنسيت ران اتكارب مع السابورترز تال ليفربول كنت اتني دلو ما تليت عيف او و ما تتقيس الفت الفرسي ما كنتش هنوصل الكلمة كنت فتيت تستا كاتسا شرطو بونت من الابروتش تيال دين اللعبة anke fejn tħlu prioritajiet, fimni, issa li għaddiet u għaddiet kif għaddiet nistqar li ninsab kemm xejn diżappuntat u ħan nispjega għaliex. Irna xinna nżommu għamal 75 minuta lill-Liverpool b'xi mod, irna xinna rraznu għom, imma mbagħad tlifnija b'żewġ żbalji illi Zarda, najt li setta fġuwa vitati għaddirittura. U il-forsi kienu zbalji għan uża l-kelma nuqqas ta' esperjenza. Jiġifieri, muħan semmi xej, l-ewwel gol per eżempju ta' Firmino. It was a flu gol għalija, anki jekk bastoni li nifhem li kien għandu kemm ġej minn inġeri wkoll. Kien naqra tard fil-clearance, U l-istess it-tieni gow ta' Salah li fil-fema tiegħi tħalla waħdu għamel clearance ħażina De Vrij Brozovic kaverja tard Volderi kienu żbalji li setgħu ġew evitati fil-fema f'qira mhom li tiegħi mingħajr ma ninsew il-fatt ukoll illi hemm minnhom qabel l-azzjoni tal-gow tal-wieħed b'xej tagħhom, stajna morna ħna wieħed b'xej minn fuq imma Dzeko mara l-one on one flokażel li l-lobja l-ballun għax jiena nemmen kieku l-lobja dak il-ballun naħseb li kien hemm fejn Alison Baker jiġi melub. Ħasra, ħanejdu hekk. Biss defensivament għamilna li stajna fil-limitazzjonijiet tagħna għax ma rridux ninsew il-qedin li labu ma super potenza illi fil-fema tiegħi kapaċi anki tirbaħ il-Champions League dis-sena voldiri taqta da' żewġ ċoċati ħan sejħilhom hekk nulla da' rikriminar mill-plejers tiegħi llum għajr sfortunatament se jkolli nerġa' ngħidha Lautaro Martinez illi llum reġa' minlob oħra kważi kważi wasalt biex inċempel ta' kila visto ħana rrawx il-Lautaro jina l-lum fil-fema tiegħi se nkun dirett kellu jibda Sanchez u il-ground tani raġuna x'anki l-ftit li daħal Sanchez kien iżjed perikolus milli kien Martinez matul il-sija 65 minuta dop il-toro għamel fil-ground jiġifieri moment ta' off-form li jista' jkun jiġi imma kif ta' battajt? Wħed jistenna iktar minn attakkant tal-klassi ta' Martinez. Qed naraw ukoll kumment minn Mario Bellizzi, illi nixtieq ukoll insellem, il-CEO ta' Velocity Sports Racing, li nħeġġiġkom ukoll issegwu l-paġna tagħna x'anki nkun involut ma' Velocity, anzi il-fundatur ta' Velocity, ta' jib ngħidu wkoll għaliex qed konna ħafna tlilaq interessanti, speċjalment fejn tħol il-V1 molta series. Handanovic jona siħor, Mario ma naqbilx miegħek fuq Handanovic, ma nħoss illi din id-darba għandina tit-tort il-Handanovic sa ċertu punt, forsi fit-tieni gol baqa' jħares ftit, imma aktar naħseb li t-tort imur għall-inqas fil-fema tiegħi. Dik il-bad clearance ta' De Vrij, jekk irridu vera nippuntaw subajna lejn xi ħadd. Qed naraw ukoll kumment minn supporter ta' Liverpool qed tnija bela proset Inter you'll never walk alone. Jiġifieri proset intom ukoll li wara kollox ħadtu ċansijiet tagħkom. Le mill-bqija ifimni. Mhux li hemm xi ħafna x'takkuża kelma ta' tifħir tmur lejn dan is-sinjur li għandu fuq l-isfont illum reġa' wera. Kemm l-esperjenza Ewropea li għandu Ivan Perisic kienet ħanejdu hekk għenet
biex anke l-Inter noħol u ċansijiet tagħna kien hemm hu, kien hemm Çalhanoğlu li wkoll laqgħet il-minduda, Dumfries li kien tajjeb ukoll voldiri proset lil dawn it-tlieta li naħseb kienu l-aqwa tliet plejers li l-Inter kellna matul dawn id-90 minuta qed nara żjed kummenti met Juve Sallo, partita bellezza proset. Ma nafx hekk dan huwa xi supporter tal-Liverpool, Joseph Brincat jirrispondi lil Mario. Handanovic ma tantx kellu tort fuq il-gowls illum u appuntu naqbel ukoll ma qed jgħid sih bi Joseph. Jiġifieri efimni, issa fil-fama tiegħi ħamorru f'Anfield mhux se nazzar dan jgħid bħala l-ħaruf tas-sagrifiċċju imma kważi għaliex qed nara impossibbli li ġġib riżultat. Hemmhekk anzi kważi nazzar dan jgħid issa verament l-appell tiegħi lis-supporters tal-Liverpool ġewwa Anfield ma tlieta jifqu. Għax nimmaġina li Anfield ser tkun storja oħra. Ovvjament nittamaw li għallhom għenu ikollna il-wirja illi kellna fl-ewwel 70 minuta li rajna illum. Salvatore Muscat, Lautaro il-froġa tas-sena, Lautaro Salvatore kif diġà qed nikkunsidra serjament l-inċempel il takila vvisto biex nara naqra x'sar minnu. Joseph Brincat, ħaġa waħda li ma nixlak fl-okkażjonijiet li krejna kif ukoll nuqqas ta' ċinizmu taħt il-lasta. Ħadna ħafna anqas minn li kien ħaqna. Fuq nuqqas ta' ċinizmu disfortunatament qed naraw ukoll fil-kampjonat, Joseph. Rigward lak u okkażjonijiet li krejna fakritna ħafna din is-sentenza fil-logħba li kellna mar-Real Madrid fejn hemmhekk ukoll il-fortuna. Ma tant ċenitna ħadna ħafna nqas milli kien ħaqna. Għandek argument fil-fema tiegħi jiġus. Jiġifieri. Però ma xorta ma ngħidx kienet l-logħba ta' dro fil-fema tiegħi għax wara kollox il-Liverpool iċ-ċansijiet li kellhom ħaduhom. Jiġifieri, issa din il-logħba ddiet issa ħarsitna terġa' tmur fuq il-kampjonat li fil-fema tiegħi hija l-ewwel priorità għaliex issa minn issa l-inqas sal-waqfa ta' Marzu għandna ħames finals. Nibdew minn nhar il-ħadd ma' Sassuolo li mhix logħba faċli. Daw il-ħames finals irridu nirbħuhom kollha jekk irridu li għalmenu nibqaw inkuntat ma' dawk. Għaliex mhuwiex xi sigritt tan-nasa li jiena l-kampjonat irridu b'saħħa dis-sena u fil-fema tiegħi issa hu l-moment li nuru għalfej għandna dik l-arma fin-nofs il qed taraw fuq il-flok ta' Perzic. Qed nara kumment qed tuħ piċċa qed nara l-kummenti tagħkom ukoll. Aaron, partita kumbattuta madonna spiċċalkom il-fjuwil fl-aħħar 20 minuta. Is-substitutions ta' klopp ħallew il-frott sal-aħza mill-pass mal-gow sit minn rebħa konsekuttiva fiċ-Champions League. Naqbel mija Karon. U kol insellimlu li kol rajni fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet jiddefend il-kuluri tar-Reds. Mark x'kembri u s-sostituzzjonijiet. Joseph Brincat jaqbel ma' Mark u kol il-logħba nbidlet mill-bank tas-sostituti dik id-differenza li għandna ma' tim tal-livell ta' Liverpool. Joseph Aquilina qed saħħaħ ukoll l-argument li għamilt jiena fuq dik l-azzjoni mitlufa ta' Zeko fejn qed jgħid qabel l-ewwel gow ta' Firmino l-logħba se tetmarret kull naħal kemm sa dak il-ħin ma kien hemm l-ebda shot on goal mill-ebda tim dik vera wkoll ma ninsawx il-minduta ta' Çalhanoğlu però. Jiġifieri Rodri Caruana 10 plejers il-Juni ħanda xejn iktar milli ħanda xejn naħseb Lautaro xejn jiena Rodrik. Mela, naħseb illi dak li kelli ngħid qedtu għallum. Vol dire, qed noħu għosat narżet kummenti u jgħet ukoll nirrispondi għalihom. Dan il-video dal-waqt jitla fuq YouTube, vol dire qed taraw minn issa minna uftit ieħor ser ikun fuq il-paġna tagħna tal-kamra sportiva fuq YouTube. L-appuntament tiegħi magħkom huwa għal għada fid-disa għal programm l-intervista fejn flimkien ma' tliet kollegi ġurnalisti ser ikunu qed titkellmu fuq il-kampjonat BOV Premier. Bħala mistednina kien nista' nikkonferma minn huma se jkollna lil Roman Camilleri minn Net Sports
ser konna l-Gotthard Conti, coach ta' insilam u meċċanalist ta' TVM Sport, u l-Kristjan Muscat tal-Union Print. Ha konna diversi temi fuq futbol, fuq il-futbol Malti, fuq il-Biovi Premier li ħan iddiskutu, għal daqstant titil fux il-programm ta' da. Mil-bija, grazzi tal-li segwajtuna. Il-lejl it-tajjeb, u bħal dejjem, nel-bene en il-male, forza Inter per sempre. Ciao!